Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? Jien Sister Teresa nsellim lekun il-eka l-programm ieħor. Santa Teresa tal-Bambin Ġesu, tallimna l-paċi miegħek. Insejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Ninġabru eżis semmija ħalli flimkien ngħidu din it-talba sabiħa. Alla ta' mħabba blaqis intwet is-saltna tiegħek li ċkejkninu l-umli. Ejna nimxu fi triq tal-fiduċja li qed tallimna Santa Teresa tal-Bambin Ġesu sabiex bit-talb tagħha aħna naslu biex narfu il-glorja tiegħek għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Inkomplu eżis semmijek u konna qegħdin naqraw kapitlu 7 sa wasalna fejn din il-qaddisa irnexxiela wara tant taħbit tidħol ekku reliġjuża fil-konvent tal-Karmelu. Sa semminna anki kif kienet iġġib ruħa ma' superjuri xi tiġrib li intaqat miegħu. Sa semminna anka il-marda kifra li ġarrab missieru. Sa semminna ekku ejja naraw, nkomplu naraw x'tallimna din il-qaddisa waqt li qiegħda issa ħaġa waħda mal-mulej tagħha. Hi tgħidilna il-fjur żgħir imħawwel fuq l-għolja tal-Karmelu kellu jiftaħ għad-dell tas-salib, id-dmuħ, id-dem ta' Ġesu ara saru in-nida ta' Teris. Waqt li x-xemx tagħha kien il-wiċċ tiegħu li tistħoqlu kull qima qed tgħidilna mistur bid-dmuħ. Sa dan iż-żmien kont għadni qatt ma dħalt fil-fond tat-teżori moħbija tal-wiċċ imqaddes. U sa tgħidilna Teresa kellha devozzjoni kbira lejn il-wiċċ imqaddes fil-Karmelu Terezjan. U kienet ġa kellha qabel imma hemmhekk fil-Karmelu ħadet ċejra qawwija fis-seklu 17. Dan ġara wara xi rivelazzjonijiet li kellha Sor Marija ta' San Pietru fil-Monasteru Karmelitan Terezjan ta' Tours. U Sur Teresa tal-Bambin Ġesu bdiet issir devota dejjem aktar imħeġġa tal-wiċċ imqaddes, l-aktar bl-imħabba lejn din id-devozzjoni li kienet tata uħta Madre Agnese, iżda kienet il-qaddisa li studjata u tħarġet fija b'mod personali billi fuq kollox għamlet użu mit-testi sbieħ tal-profeta Eżajja. Dan għamlitu b'mod l-aktar ħaj
waqt il-marda ta' missiera kif se naraw. Kien f'jum il-vestizzjoni tagħha li Therese iffirmat għall-ewwel darba Suor Teresa tal-Bambin Ġesu u tal-Wiċċ Imqaddes. Dan fl-10 ta' Jannar 1889 u propjament dan huwa l-isem sħiħ fil-ħajja ta' din ir-reliġjuża qaddisa lill-uħta tgħidilha kien permezz tiegħek madri għażiża tiegħi li tallimt narafhom dawn. Kif kont int l-ewwel waħda li dħalt qabilna il-kol fil-Karmelu, hekk ukoll kont int l-ewwel waħda li dħalt il-ġewwa fil-misteri ta' mħabba moħbija fil-wiċċ tal-arus tagħna. Int għajjatli u jiena fimt li ma kienet il-glorja tas-sew dak li s-saltna tiegħu mhijiex ta' din l-art. U rieni li l-erf veru jinstab filli tixtieq li ma tkunx magħruf u li tkun miżmum bħala ħaġa ta' xejn. Ara x'inhi tallimna u filli tqiegħed Elena, isma'wa tqiegħed Elena fit-tmaqdir tiegħek innifsek. L-istess bħal wiċċ ta' Ġesu. Teresa tgħid rrid li wiċċi jkun imwarrab mill-bnedmin u li fuq l-art ħadd ma jkun jarfu. Kelli jaħġ li nbagħti u li nkun minsija. Eżis semmija għaġġ li nbagħti u li nkun minsija. Kemm hija mimlija ħniena it-triq li minna mexxini dejjem Alla l-imbierek. Qatt ma għamel li jiena nixtieq xi ħaġa bla ma jagħti ili u għalhekk il-kalċi mor tiegħu der li ħelu. Laqqas ma xtaqet tbatija imma dak li kien jibatilha anke l-mor importanti għalija kien ħelu. Wara l-festi glorjużi tax-xahar ta' Mejju, festa tal-professjoni u tal-għoti tal-velu ta' oħtna l-għażiża Mari il-kbira fil-familja li l-aħħar waħda kellha x-xort li tinkuruna fil-jum tat-tiġ tagħha, kien propju meħtieġ li t-tiġrib jiġi jżurna. Is-sena ta' qabel, sa tfakkarna fix-xahar ta' Mejju, il-papà kien taħ attakk ta' paraliżi u n-niket tagħna kien kbir ħafna tgħid. Fl-ewwel ta' Mejju tal-1887, is-Sur Martin missierhom kien taħ l-ewwel attakk ta' konġestjoni ċelebrali. Dan kien 6 xhur qabel il-vjaġġ sa Ruma u maż-żmien il-marda żviluppat iktar. Iżda l-karattru qawwi ta' dan missieri re għażiż tiegħi malajr eleb l-attakk u l-biża' tagħna B'dana kollu, aktar minn darba matul il-vjaġġ tagħna sa Ruma, konna ntbaħna li kien iħossu għajjien għal kull ħaġa ta' xejn u ma kienx aktar mimli ferħ pas-soltu. Dak li żgur stajt nintebaħ bih kien il-mixi il-qudiem li l-papà kien qiegħed jagħmel fit-triq tal-perfezzjoni fuq l-eżempju ta' San Franġisk de Sales. Kien wasal biex jaħkem il-karattru l-aktar ħaj tiegħu b'mod hekk sabiħ illi kien jidher li kellu l-aktar natural ħelu tad-dinja. Ekku fl-istorja tagħha din il-qaddisa, f'dak iż-żmien żiedet ukoll Madre Agnese il-qaddisa tgħid. Dak li kitbet uħta. Ħallini madre tiegħi, ħallini nsemmilek hawn xi eżempji tal-virtu tiegħu
matul il-pellegrinaġġ, il-jiem u l-lieli fuq il-ferrovija kienu jidhru twal wisq għall-vjaġġaturi. Konna narawhom jilagħbu l-karti. Hekk li xi drabi kienu jagħmlu storbju żejjed. Darba stidnu lil ċelin u lili biex nissieħbu magħhom, imma aħna għednielhom le, bl-iskuża li ftit konna nafu dwar kif jintlab il-logħob. Aħna il-ħin ma konniex naraw twil bħalhom, anzi konna naraw qasir biex nikkontemplaw sewwa id-derriet mifruxa li kienu jaqgħu taħt għajnejna. U ma deru li iddejqu bi kliemna, iċkejken Aziz papà tagħna qabeż ara x'għamel missieru. Jitkellem hu sabiex jiddefendina bil-kalma kollha waqt li Tom xifmu li matul il-pellegrinaġġ ma jidirx li kien hemm wisq biżżejjed għat-talb għala kien jeħtieġ li flok jilagħbu jitolbu. Wieħed mill-lagħba dawk li kienu qegħdin jilagħbu waqt li nesa l-qima li għandu jkollna lejn min ikun bjadlu xaru għajjat bla ma qatt jaħseb x'kien se jgħid. B'xorti tajba l-Fariżej huma ftit. Il-papà ma wieġeb lanqas kelma waħda u saħansitra der li baqa' ħieni. Il-qudiem anzi sab okkażjoni wkoll li jieħu bit ir-raġel u żellaqlu xi kelma taħlewwa waqt li dan il-ġest sabiħ li jagħmillu, hekk li ħallih jifhem li l-insult li kien għamillu u lanqas kien semgħu jew għall-lanqas li issa kien minsi. Wara kollox inti taf, madre tiegħi, li din id-drawwa li jaħfer dan missieri ma bdietx minn dakinhar. Għax skont ix-xhieda tal-mamà u tal-oħrajn li kienu jafuh sewwa qatt ma ħarġet minn fommu xi kelma kontra l-imħabba tal-oħrajn. Għala xi ġmiel qed jitkellmu dwar missierhom. Qed jitkellmu dwar l-imħabba u l-qdusija ta' missierhom. Il-ħwejjeġ tal-art kienu qishom bil-kemm imissuh. Kien jeleb bil-ħeffa kull kontrarjetà ta' din il-ħajja u fi ftit kliem Alla kien qiegħed ifawru bil-faraġ. Fi żjarat tiegħu ta' kuljum lis-sagrament imqaddes għajnejh ta' sikwiet kienu jintlew bidmuዕ u minn wiċċu kien joħroġ għena tas-sema. Meta Leon, x'din kienet daħlet suru ħarġet minn mal-viżitatini, ma tnikkietx, ma qatx ilum lill-Alla tal-li ma kienx sema t-talb li kien għamillu ħalli jikseb il-vokazzjoni ta' bintu l-Aziza u maru nnifsu bdera ta' fereq fuqu sabiex iġiba lura d-dar. Ara bli ma fidi l-papà aċċetta l-firda tar-reġina ċkejkna tiegħu qed tgħidha li issa l-ħbibu ta' Alenson għalilhom hekk, ħabbrilhom b'dan il-kliem dan missiera. Eżis ħbib tiegħi, Teris ir-reġina ċkejkna tiegħi il-bieraħ daħlet fil-Karmelu. Alla biss jista' jitlob kuljiet sagrifiċċju ta' din iċ-xorta. Lo toqgħodux tibkuni għax qalbi qiegħda tfur bil-ferħ. Ifaħru lill-missierhom u bir-raġun. Kien wasal iż-żmien li dan il-qaddej hekk fidil jingħata l-premju għax-xogħol tiegħu u kienet ħaġa sewwa li l-ħlas tiegħu ikun jiġbaħ lil dak li Alla ta' lis-Sultan tas-Sema, ibnu l-waħdini. Il-papà ftit qabel kien offra artal lill-Alla. Għax l-artal maġġur tal-Knisja ta' San Pietru fl-Iżjē jidher li dan is-Sur Marten kien ħallas għal dan l-artal. Għalkemm ma rid juri lil ħadd b'xejn din l-għotja tiegħu. Mela kien offra lill-Alla dan l-artal. U kien hu l-vittma magħżula biex tkun issagrifikata fl-imkien mal-ħaruf bla teba. Xi ġmiel. U hawnhekk hawn miżjud fl-istorja tar-ruħ Agnese tgħid li uħta qaltilha madre tiegħi, inti żgur tiftakar dak il-jum u dik iż-żjara meta qalilna uliedi għadni kif ġejt lura minn Alenson fejn fil-Knisja ta' Notre Dame lajt grazzi kbar u faraġ hekk qawwi
illi għamilt din it-talba. Alla tiegħi, dan huwa wisq, inħossni ħini wisq għax beda jsejjaħlu lidu biex ikunu l-arajja ta' Ġesu. U ma jistax ikun li immur is-sema b'dan il-mod, jiġifieri rrid tbatija dan mhux il-ferħ, għax biex nirbħu n-naħa l-oħra rridu tbatija għandna. Mhux nibżgħu minna tbatija dik qed tirbħilna. Post tan-naħa l-oħra, hekk qed jelmuna dawn. Irrid li nsofri xi ħaġa għalik, noffri li l-nifsi, imma l-kelma vittma, għax qala wkoll il-kelma vittma mietet fuq xufteh, għax ma kellux ħila jgħidha qudiemna qed tgħid Teries. B'dana kollu aħna konna smajniha. Intaf, madra għażiża tiegħi, l-imrar tagħna tax-xahar ta' Ġunju, l-aktar nar l-24 tas-sena 1888. Għax hawnhekk kien is-Sibt Ġunju is-sur Marten missierhom kien heb mill-Iżjeh bla ma avża lil ħadd. Ċelinu Tziju Gwerin sabuh mbagħad fis-27 ta' Ġunju. Kienet tadieqa wisq għalihom. Dawn it-tifkiriet huma mnaqxa hekk fil-fond fil-qiegħ ta' qalbna illi mhux meħtieġ li noqgħod nitkellem dwarhom. U madra tiegħi kemm sofrejna. U dan kien għadu l-bidu tat-tiġrib tagħna b'dana kollu iż-żmien biex nieħu l-libsa reliġjuża kien wasal. Il-kapitlu tas-sorijiet kien aċċettani. Imma kif stajna naħsbu biex inħejju iċ-ċeremonja? Diġà beda isir xi kliem li jagħtuni l-libsa qaddisa bla ma noħroġ meta ġie maqtuħ li kelli nistenna. Fjum tal-vestizzjoni tagħha l-postulanta kienet toħroġ barra il-klawsura libsa ta' arusa sabiex kienet tieħu sem f'ċerimonja fil-kappella fil-preżenza tal-familja. Imma dan kollu beda jiġri li tawlet imħabba dak li ġara lill-missiera. Għala meta ġie maqtuħ tgħidilna li kellna nistenna kontra kull tama. Il-missiera Zistana reġa' ġiftija wara t-tieni attakk li kien taħ u l-isqof iffissa ċ-ċerimonja għall-10 ta' Jannar. L-istennija kienet twila sewwa, imma b'dana kollu x'festa sabiħa. Xejn ma kien jonqosha, propju xejn lanqas il-borra. Ma nafx, hekk kellimtekx diġà dwar l-imħabba li jien għandi għall-borra żiża uħti. Beta kont għadni żgħar, il-bjuda tagħha kienet issaħħarni. Wieħed mill-akbar gosti tiegħi kien li noqgħod nimxi taħt it-troffi bojot tagħha. Minn fejn tnislet fija din il-ġibda lejn il-borra ma nafx. Forsi minħabba li jien fjur żgħir tax-xitwa għalli nfisqet tajt. Hekk li l-ewwel tiżjin tal-ħolqien li waqa' taħt għajnejja żgur li kien il-mant abjad tagħha tal-borra. Insomma, jien kont ili nixtieq li fil-jum li nieħu il-libsa reliġjuża il-ħolqien jilbes l-abjad bħali. Lejliet dan il-jum sabiħ. Ħarrist imnikta lejn is-sema gris li minnu bdiet traxxax xi ftit tax-xita minn ħina l-ieħor. Temperatura tela daqsxejn hekk li ma ttamajtx iżjed fil-borra u l-ħada filgħodu is-sema ma nbidilx. B'dana kollu il-festa kienet xi ħaġa li saħrek u l-isbaħ fjur l-aktar wieħed li saħrek kien il-għażiż re tiegħi. Qatt ma kien nisbaħ, qatt ma der jistħoqlu aktar ġieħ għall-missiera. Kulħadd baqa' mistaġeb bih. Dan il-jum kien tassew it-trionf tiegħu. L-aħħar festa tiegħu hawn fuq l-art. U kien tal-Alla lill-uliedu kollha għax il-kol, ġifieri anke meta ċelin, għalkemm kienet ma daħlitx ma kienet fdatlu il-vokazzjoni tagħha. Kien biki ta' ferħ u kien mari rot ħajr lil dak li jagħmillu l-ġieħ li jaħodlu
lillu lidu kollha għalih. Fl-aħħar taċ-ċerimonja l-isqu fintona t-tedew. Wieħed mis-saċerdoti ra kif għamel sabiex jurrih li dan l-innu kien jiġi kantat fil-professjoni biss. Immissa dan l-innu tal-Att il-Ħajr kien laħaq beda jitkanta u baqa jitkanta sal-aħħar. Ma kienx meħtieġ li dik il-festa tkun hekk sabiħa, sħiħa la darba fija kienu jinġabru l-oħrajn kollha. Wara li għannaqt għall-aħħar darba l-reazis tiegħi dħalt mill-ġdid fil-klawsura u l-ewwel ħaġa li rajt fil-kjostru fil-kunvent kien iċkejken Ġesu roża li beda jitbissimli minn qalb il-fjuri u d-dawl. Din kienet statwa tal-Bambin Ġesu libes libsa roża u din Sor Teresa tal-Bambin Ġesu baqgħet tieħu ħsieb iżżejjen din l-istatwa bil-fjuri u x-xama sal-mew tagħha. Beda jitbissimilha dan Ġesu. U f'mument minnhom bdiet tintefa' xi troffi ta' borra. Il-bitħa tal-monesteru kienet bajda bħali. Xi ħlewwa taħsib min-naħa ta' Ġesu sabiex jaqta' minn qabel ix-xewqat tal-arusa ċkejkna tiegħu u tal-borra. Batilha il-borra. Liema huwa dak il-bniedem li din l-art setan kemm ikun setan li jista' jagħmel li tinżel il-borra mis-sema ħalli jaħxaq lill-maħbuba tiegħu. Jista' jkun li n-nies tad-dinja għamlu din il-mistoqsija lilhom infushom, imma dak li huwa żgur huwa li l-borra tal-jum li fih jinħatt il-libsa reliġjuża deritilhom bħala miraklu żgħir u l-belt kollha baqgħet mistaġba. Xi wħud sabuha ħaġa stramba li jiena kont inħobb il-borra wisq aħjar. Dan wera b'mod saħansitra aktar ħaj kif jitbaxxa fi grat li lanqas biss nifhmuh lill-arus tal-Verġni dak li jħobb il-ġiel jibojot bħal borra. L-isqof daħal fil-klawsura wara ċ-ċerimonja u wara miegħi tjubija ta' bilħaq ta' missier. Nemmen li kien kburi li jiena kont żammejt soda fis-sejħa tiegħi u beda jgħid lil kulħadd li kont it-tifla ċkejkna tiegħu. Kull darba li kien jiġi iżurna fil-Karmelu wara dik il-festa sabiħa, l-eċċellenza tiegħu kien dejjem juri ruħu twajjeb ħafna miegħi. Niftakar fuq kollox iż-żjara tiegħu fl-okkażjoni taċ-ċentenarju tal-missier tagħna San Ġwan tas-Salib. Dakinhar ħad li rasi bejn idejh u għamilli 1000 żgħila ta' kull xorta qatt ma ġejt mogħtija ġie kbir fl-istess ħin. Alla għamel li naħseb fiż-żgħil li kienet irid jimlieni bih u quddiem l-anġli u l-qaddisin u li issa hu kien qiegħed jagħtini biss xbija imċajpra tiegħu sa minn din id-dinja. Għalhekk il-faraġ li ġarrabt kien tassew kbir. Kif diġà għedt, il-jum tal-10 ta' Jannar kien it-trionf tar-Re tiegħi u jiena inxebbaħ dan il-jum mad-daħla ta' Ġesu f'Ġerusalemm f'jum il-Palm. L-istess bħal dik tal-imgħallem divin tagħna. Il-glorja tiegħu ta' jum wieħed kellha warajha passjoni ta' tbatija kbira u din il-passjoni ma kienitx għalih biss. L-istess bħalma tbatijiet ta' Ġesu nifdu b'sejf il-qalb tal-om divina tiegħu, hekk ukoll lubna ħassew is-sofferenzi ta' dak li aħna konna inħobbu bl-akbar ħlewwa aktar minn kull bniedem ieħor fuq l-art. Niftakar li f'Ġunju tal-1888 fil-waqt tal-ewwel tiġrib tagħna kont qed qiegħda mbagħti ħafna imma nħoss li nista' niflaħ għal tiġrib akbar. Dakinhar lanqas ħsibt f'dak li kien hemm merfuħ għalina. Ma kontx naf li fit-12 ta' Frar xahar wara il-vestizzjoni tiegħi missierna l-Aziż kellu jixrob il-kalċi l-aktar mor u l-aktar
umiljanti fost kollha. Għax tajti li fit-2 ta' frar tal-1889 is-Sur Martin missierhom kellu jħalli l-Iżjē għax ħaduh fl-isptar tal-Moħ. Kellu jibqa' għal ftit aktar minn 3 snin. Għax imbagħad Ċelin ħaditu lura fl-Iżjē fl-10 ta' Mejju tal-1892. Qegħdin naraw hekk hu tbatija li Alla jgħaddi lill-maħbubin tiegħu. U jiena u inti semmija aħna persuni wkoll il-maħbubin tiegħu. U meta l-mulej jibat fuqna it-tbatija din jibata għal favur tagħna. Għax biha inkunu qegħdin inlestu post qaddis biex ninġabru miegħu fis-sema. Allum daqshekk eżis semmija jiena nsellem lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share.